Libjano żewġ Franċiżi jammettew li preżentaw testijiet FOLOZ tal-Covid-19 fl-Ajruport Internazzjonali Malti. Huma tresu l-Qorti s-Sibt fejn l-avukat tal-għajnuna legali Joe Brincat saħaq li dan l-att ma kienx xejn għajr il-bluha taż-żożgħija meta l-Franċiżi ppreżentaw id-dokument fals fl-Ajruport. Huma wieġbu ħati għall-akkużi miġjuba kontrihom u ġew ikkundannati sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin. F'każ separat Libjan li jismu ma jistax jixxandar bordni tal-Qorti wkoll ammetta li preżenta test fals tal-Covid-19 fl-Ajruport. Fil-Qorti intqal li r-raġel ikkopera bisħieħ mal-pulizija u ngħata l-libertà kondizzjonata għal sentejn. Abu Bakar Darbota 24 sena mill-Gambja u li m'għandux indirizz fis f'Malta baqa' jinżamm arrestat wara li ċaħat li seraq b'mod aggravat li żamm persuna kontra l-volontà tagħha biex ta' tieħi flus jew ħwejjeġ u li kienet iġor arma li taqtaw bil-ponta bla permess. Darbota resaq il-Qorti s-Sibt bl-avukat tal-għajnuna legali ma jitlobx għal ħelsien mill-arrest. Il-pulizija spjegat li r-raġel ġie arrestat ftit momenti wara li allegatament avviċina mara, ħareġ sikkina, poġġiha monqa u talaba xi flus. Jidher li dan irnexxielu jisraq il-mowbajl tal-allegat vittma u ħarab minn fuq il-post. Il-pulizija qalet ukoll li wara li saret fiċċija fuqu instab il-mowbajl tal-allegat vittma.